Dal-aħħar qed nisimgħu ħafna fuq il-blockchain. Saret qisha l-buzzword il-ġdida tat-teknoloġija u l-business. Smajna l-Prim Ministru jitkellem fuqha, is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri l-ħin kollu jsemmuha, imma x'inhi eżatt il-blockchain? Lura fin-1980s ivvintaw il-computer. Imbagħad fin-1990s ivvintaw l-internet. U bl-internet il-computers kollha setgħu jikkomunikaw flimkien, jibgħatu dokumenti, il-messaġġi, ir-ritratti, insomma dak kollu nagħmlu bl-internet. U llum l-internet qiegħed kull imkien, anke fl-air conditions, fil-fridges, fil-washing machines u fil-mobiles. U issa ivvintaw il-blockchain. Din hija biċċa ġdida mal-internet. Jiġifieri issa biha se nkunu nistgħu nixxerjaw aktar affarijiet u jkollna aċċess għal ħafna aktar affarijiet li s'issa jew ma kellix aċċess għalihom jew kellna bżonn xi awtorità akbar biex tagħtina aċċess għalihom. Il-blockchain hija sistema ġdida ta' kif il-computers jistgħu jikkomunikaw flimkien, bid-differenza li hija aktar fast, għandha aktar miżuri ta' sigurtà u tagħmilha aktar faċli li aħna nikkomunikaw flimkien. U fuq il-blockchain jistgħu jivvintaw servizzi ġodda li jagħmlulna l-ħajja aktar faċli u effiċjenti. Eżempju Revolut, semmejni ħafna f'xara bank, inti tista' tħallas jew tgħaddi l-flus il xi ħadd mingħajr ma jkollok għalfejn iddaħħal it-terza persuna jew l-bank. Eżempju ieħor, fejn qabel kien ikollok iċ-ċertifikati tal-edukazzjoni kollha stampati u allura rid tara fejn tpoġġihom biex ma titlifhomx, issa bil-blockchain l-istudenti kollha f'Malta se jkollhom kollox miġbur diġitali fuq din is-sistema tal-blockchain. Imma dwar dan nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla.